Iktar minn terz tal-kumpanija Maltin, jiġifieri 37%, mistennija li jkompli investu f'Malta meta mqabbel mal-medja fl-Unjoni Ewropea, dak ta' 4%. Stħarriġ mill-Bank Ewropew għall-Investiment jattribwixxi dan l-ottimizmu mill-kumpaniji Maltin għall-ekonomija li se tkompli tikber u klima finanzjarja b'saħħitha. Mir-rapport jirriżulta wkoll li aktar minn nofs il-kumpanija Maltin, 52%, iridu jkomplu jespandu l-operat tagħhom f'Malta. L-aptit tal-investiment f'Malta huwa d-doppju tal-medja fl-Unjoni Ewropea, 26%. Ix-xejriet huma aktar b'saħħithom fil-kummerċ internazzjonali. Mir-rapport tal-Bank Ewropew għall-Investiment jirriżulta li aktar minn 3/4, 79% tal-kumpaniji Maltin jagħmlu kummerċ internazzjonali ogħla mill-medja Ewropea, dik ta' 66%. U apparti minn hekk, kważi l-kumpaniji tal-manifattura kollha f'Malta, 97%, u l-kumpaniji kollha li joffru s-servizzi, 95%, joperaw fl-isfera internazzjonali. Mir-rapport jirriżulta wkoll li aktar minn nofs il-kumpaniji f'Malta għamlu investiment biex jimmitigaw ar-riski relatati mal-klima u kważi kollha kemm huma 95% ħadu miżuri biex inaqsu t-tneġġis mill-operat tagħhom. Iktar minn terz tal-kumpanija Maltin, 35% qalu li implementaw l-innovazzjoni fih danhom meta mqabbel ma' kumpaniji minn kull 5, 21% fl-Unjoni Ewropea. Mir-rapport joħroġ ukoll li kumpanija minn kull 4 f'Malta, jiġifieri 41%, irrapportaw li jużaw l-intelligenza artifiċjali fuq il-lant tax-xogħol u l-maġġoranza assoluta minnhom jużaw din it-teknoloġija diġitali għal proċessi interni, il-marketing u s-servizzi lill-klijenti. Mill-istudji ħareġ ukoll li madankollu l-ostakli għall-investiment baqgħu jippersistu. L-ispejjeż tal-enerġija 84%, l-inċertezzi dwar il-futur 77% u n-nuqqas tal-ħiliet tal-ħaddiema li huma 76% huma l-aktar 3 ostakli li skont il-kumpaniji Maltin huma ta' sfidi għall-operat tagħhom. Ir-rapport jiddeskrivi s-sentiment tal-kumpaniji Malta bħala wieħed li juri konfidenza b'saħħitha għall-investiment li hija xejra ferm aktar pożittiva milli fil-medja fl-Unjoni Ewropea. Il-kumpaniji Maltin jattribwixxu l-aktar dan is-sentiment tad-domanda ekonomika b'saħħitha u l-klima finanzjarja stabbli f'Malta. Il-Viċi President tal-Bank Ewropew għall-Investiment, Marek Mora, qal il-momentum tal-investiment tal-kumpaniji Maltini bat sinjal ċar ta' reżiljenza u ambizzjoni. Sostna li EIB se jkompli imbotta din l-ambizzjoni b'investimenti fi trasformazzjoni ambjentali u diġitali biex ikunu sostnuti tkabbir u l-produttività.